Tnedit skema ġdida ta' restawr ta' bini antik fir-Rabat Għawdex. L-allokazzjoni hi ta' 5 miljun euro minn fondi Ewropej. Minn din l-iskema jistgħu gawdu sidin ta' proprjetajiet UCA sa' 15,000 euro u proprjetajiet skedati fi grat wieħed jew tnejn jista' jibbenefikaw sa' 25,000 euro. Din ma tapplikax għal sidin ta' proprjetajiet li diġà benefikaw minn skemi simili tal-Awtorità tal-Ippjanar. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg fisser l-importanza ta' din l-iskema. Nkunu qegħdin nagħtu fondi apposta għal proprjetajiet kollha kemm kummerċjali u kemm residenzjali li jaqgħu within l-Urban Conservation Areas tagħna. U dan kollu biex nsebħu il-postijiet tal-żona ta' konservazzjoni urbana kif ukoll ngħinu lin-nies bil-fondi biex jimmeljoraw il-postijiet tagħhom u forsi wkoll inħajru anke first time buyers biex investu f'dawn il-postijiet. Fit-tnedija tal-iskema l-Ministru għall-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri qal li wara din l-iskema se jkun hemm skemi oħrajn għal aktar irħula f'Għawdex. Il-Ministru Camilleri qal li l-Awtorità tal-Ippjanar timpenja ruħha u tippjana li tassenja fondi biex il-kumplament tal-pajjiż jibbenefika għal skemi simili ta' restawr fir-reġjuni l-oħra ta' Malta.